F'dan it-tmiem il-ġimgħa se tittella f'pajjiżna t-tieni edizzjoni tal-kompetizzjoni ta' triathlon, magħrufa bħala Super League Triathlon. Teliqa fl-inħawi tal-Birgu Bormla fejn nhar is-Sibt u l-Ħadd l-aqwa atleti ta' triathlon, jiġifieri l-lawm, il-ġiri u ċikliżmu f'daqqa se jkunu f'pajjiżna l-kompetizzjoni mxandra madwar id-dinja b'udjenza ta' aktar minn biljun persuna. Fost il-kompetituri hemm l-atleta Malti Sean Gallia ta' 21 sena li fl-aħħar xhur rebaħ diversi kompetizzjonijiet lokali f'dan l-isport. Bawa News spjega kif kien avviċinat mill-atleta magħruf Xandru Grek biex ikun l-uniku Malti f'din it-tellieqa fost ismijiet magħrufa. Dis-sena approachjani Xandru Grek li suġġeri li nipprovaw nidħlu f'din l-event li anka bħala l-Maltini kollhom xi ħadd li jistgħu jissapportjaw u għalija kienet opportunità sabiħa ħafna, milniex ħafna li sirt naf li ħanieħu sem u nipprovaw nagħmlu l-aħjar li nistgħu. Sean qal kif din il-kompetizzjoni hija ħarxa ħafna, kif se jkun qed iħabbata ma' 60 atleta professjonali, uħud minnhom anki Olimpiċi. Nixtieq nuri li alla volja dawn huma atleti li huma ilhom jikkompetu li jikkompetu fl-Olympics, se jikkompetu fl-Olympics is-sena d-dieħla li għandhom ħafna fej affarijiet li aħna bħala pajjiż żgħir m'għandniex, imma nixtieq nuri li aħna kapaċi nieħdu sehem f'daw l-events u hopefully l-qudiem inkunu nistgħu nkunu hemm biex nagħtu kedda lil pajjiżi oħra wkoll. Fost dawn hemm l-atlet Olimpiku Hayden Wild minn New Zealand li fl-edizzjoni tas-sena l-oħra ġie mlaqqam bħala l-Maltese Falcon għal mod kif irkupra minn bidu ħażin fit-triathlon biex irnexxielu jirbaħ stadju minnha. B'din is-sena jinsab iffukat li jirbaħ it-tellieqa kollha kemm hi. For me, it's a big goal to do well here in Malta. It's my last race of the season. Last year I only got a stage round win, so this year I want to take the overall win. So. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.